L-għada li l-Gabinett fl-qam sejħa b'urġenza tard filgħaxija ddeċieda li rrakkomanda li l-President jagħti l-proklama lill-aġent ta' trafigura f'Malta, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi naqas milli jagħti aktar dettalji. One News staqsa x'kien l-irwol tal-persuna li ngħatat il-maħfra, x'inhu l-iskop tal-għoti tal-maħfra f'dan il-każ, jekk il-Pulizija kellix biżżejjed provi biex tmexxi l-każ mingħajr il-proklama u meta se jitresqu in-nies il-qorti dwar dan l-iskandlu. Iżda l-Prim Ministru matul attività li kellu fajn twili naqas milli jwieġeb. Kellix biżżejjed provi l-Pulizija biex tmexxi minn il-proklama. M'għandniex sa nikkummenta issa nħalli fidej il-Pulizija biex jagħmlu l-investigazzjonijiet tagħhom. Jiena nagħmel appell li nkunu prudenti, nħallu fidej il-Pulizija jagħmlu l-investigazzjonijiet. Issa l-odda li għandna fil-pajjiż qed nużawha ħalli jekk hemm xi ħaġa li hija ksur tal-liġi toħroġ fil-beraħ. Allura bi prudenza naħseb aħjar. Meta ser naraw in-nies fil-qorti, Prim Ministru? Lorenz Gonzi dder li jrid jiskarta l-kollox il-fatt li l-Ministru Ostingat li dwar l-istess każ intalab jagħti statement fid-depo tal-Pulizija kien preżenti fil-laqgħa tal-Gabinett li fiha tieħdet id-deċiżjoni tal-proklama. Dwar il-Ministru Ostingat, għadek qed tħossok komdu il-Ministru Ostingat għadu fil-Kabinett anke f'din is-sitwazzjoni? Intant brabta ma' dan id-deċiżjoni li tkun irrakkomandata l-proklama, irreaġixxa wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li hu qed joqgħod prudenti għaliex l-informazzjoni li kellu kienet dik li saret pubblika. Appella lill-Prim Ministru biex jagħti aktar informazzjoni u jagħti aktar dettalji. Kif għamilt mill-bidunet ħan kompli inżomm prudenza kbira f'dan il-każ, jien dwar dan il-każ naf l-affarijiet illi intqalu pubblikament, nifhem li il-Prim Ministru għandu id-dettalji sħaħ, jew naħseb għandu ferm aktar dettalji milli qegħdin fil-public domain biex setaħa dik id-deċiżjoni. M'iniex pożizzjoni at this point in time, given l-informazzjoni li nafu sissa illi niġġudika l-aġir tal-Prim Ministru jekk għamilx l-aħjar għażla jew le. Nittama li nkunu qegħdin f'pożizzjoni li l-Prim Ministru stess jagħti aktar dettalji dwar x'waslu biex jieħu din id-deċiżjoni.